Huma disa l-proġetti magħżula waqt ir-Research and Innovation Expo 2025 tal-MCAST, attività li tiċċelebra l-idejat, kreattività u l-kollaborazzjoni li qed isawru l-ekosistema tar-riċerka applikata fil-pajjiż. Għal dawn il-proġett il-Gvern żied l-allokazzjoni finanzjarja għal aktar minn 265,000 euro biex ikunu jistgħu jiġu finanzjati l-proposti kollha. L-investiment jagħmel parti mill-MCAST Research Fellowship Scheme imniedi s-sena l-oħra u nfassal biex isaħħaħ l-irwol tal-istitut bħala ċentru ewlieni ta' riċerka applikata li taqqat l-edukazzjoni vokazzjonali mal-bżonnijiet tal-industrija. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, Riċerka u Innovazzjoni Keith Azzoparditanti ratħajr għal ħidma li qed issir miċ-Ċentru tal-Innovazzjoni u r-Riċerka Applikata fl-MCAST u rringrazzja lir riċerkaturi u edukaturi li qed imexxu l-proġetti li kull wieħed minnhom jaqdu l-għarfien akademiku ma' applikazzjoni prattika l sfidi nazzjonali. Il-prinċipal tal-MCAST Stephen Vella faħħar il-kollaborazzjoni kontinwa bejn Gvern u l-Istitut biex inħolqu spazju u opportunitajiet konkreti għal riċerkaturi żgħażagħ. L-importanza li nagħtu bħala kulleġġ lir-riċerkaturi biex kemm jista' jkun joħolqu idejat ġodda fuq aspetti ta' kreattività, fuq aspetti ta' STEM, biex kemm jista' jkun naraw fejn nistgħu mmorru, kif nistgħu nagħmlu biex inkabbru l-edukazzjoni tagħna fil-futur għalina kif ukoll għal pajjiż kollu tagħna. Il-proġetti magħżula jikkontribwixxu direttament lejn il-Viżjoni Malta 2050 b'enfasi fuq is-sostenibilità, id-diġitalizzazzjoni u l-iżvilupp tal-ħiliet.